Mela, tajjeb wisq. Għadu kemm intemm il-Grand Prix tal-Portugal fejn l-għonet nispera li kulħadd jinsab tajjeb. Grand Prix tal-Portugal li għadu kemm intemm u li fih rajna li Lewis Hamilton jidħol fl-istorja tal-Formula 1 b'rebħa 92 rebħa fil-karriera tal-Wiċ. Hamilton illi b'din ir-rebħa tistgħu ngħidu hekk daħal fl-istorja tal-Formula 1 bħala l-iktar sewwieq qatt rebaħ tlielaq ta' dan l-isport meraviljuż. U wieħed irid juri u jaċċetta s-superjorità kbira illi l-Wiċ wara matul iż-żmien mhux ċajta meta tqis li dan is-sewwieq Ingliż rebaħ tista' tgħidlek 7 kampjonati għaliex xejn nkunu sinċiri, s-7 kampjonat Hamilton se jirbħu żgur. Issa ovvjament irridu naraw ftit se jiġri l quddiem il-100 ma neskludix li jilħaqhom jekk mhux dis-sena s-sena d-dieħla żgur. Hamilton illi huwa wkoll l-unika sewwieq illi ġie Malta, allura speċi min-naħa minn daqshekk xi ftit ta' rispett min-naħa tiegħi għandu wkoll huwa sewwieq tal-McLaren, beda mill-Akkademja tal-McLaren. Imma nitkellmu ftit fuq it-tiġrija tal-lum Hamilton illi once li Bottas żarlu għax il-kelma eżatt hija żarlu ħarab u ħadd ma rah iżjed biss tluq. Tista' tgħid illi talilna l-partitar tal-McLaren ftit glorja għaliex rajna Carlos Sainz jitla l-ewwel u jagħmel isu dawk it-3 4 laps fejn ejja ngħidu hekk għall-inqas aħna l-partitar tal-McLaren kif qed jgħid tajjeb Glenn kellna s-sodisfazzjoni li ngħidu rajna karozza tagħna l-ewwel u fil-fatt xi kumenti bdejt nagħdu xi ħabib tgħidhom huma l-McLaren matul it-tiġrija kienu ejja naraw kemm seddhom din. Sfortunatament ma tantx damet x'imbagħad il-Mercedes, ir-Red Bull u Leclerc ħaduna. Domanda li għandi jiena hija li forsi il-waqfa ġiet ftit tardiva ma in the long run xorta servita għaliex Carlos ħall-punti Lando sfortunatament it-tiġrija tiegħu ġiet irrovinata minn dik id-daħla ta' Stroll li fil-fema tiegħi kompla juri l-Stroll huwa hemmhekk għax għandu l-missieru u hemm il-flus ta' missieru għax inkella mill-bqija it's a no go. Ma naħsibx li postu huwa hemmhekk. Imma l-inqas bqajna f'kuntatt ma' Racing Point għaliex Final Perez warajna fl-aħħar tat-tellieqa. Perez fil-fatt eventwalment spiċċa is-seba' wara li jagħmel ħin twil fuq wara, kien hemm dik l-inċident fil-bidu bejnu bejn Verstappen. Verstappen bħas-soltu spiċċa t-tielet. U nistgħu ngħidu hekk kien hemm xi ftit azzjoni li ħadd piċċir nara matul it-tiġrija, diversi manuvri li baqgħu għaddejjin fit-tul, battalji illi ma kinux għall-ewwel postijiet imma li taqgħuna ftit tad-divertiment ukoll. Charles Leclerc għamel riżultat tajjeb ħafna, il-Ferrari li ġew ir-raba' inutli min jisegwi l-videos tiegħi jaf kemm għandi stima lejn il-sewwieq ta' Monte Carlo. Qed ikompli jiġbor ġieħ il-Ferrari fi staġun diżastruż għalih. Sebastian Vettel irnexxielu jġib ukoll il-punti spiċċa l-10. Illum ftit nifsa l-Ferrari, riżultat tajjeb ukoll għall-Alfa Tauri, Pierre Gasly spiċċa l-5, Gasly illi konsistentement qed imur aħjar mit-tieni Red Bull tal-Albon illi dejjem qiegħda tara d-delta Nico Hülkenberg, Sergio Perez u kompanija kantante qed tikber fuq dak it-tieni siġġu tar-Red Bull. Albon illum ma plejsjax u ma ħsibx toħloqlu iktar problemi għal dak li jidħol il-futur u l-permanenza ta' l-Anglo-Tajlandiż ġewwa tim ta' Milton Keynes. Finalment kellna Renault, Bocon u Ricciardo 8 u 9 spiċċaw it-tnejn li huma fiż-żona punti, riżultat pożittiv iżda forsi jissofer stennew naqra iżjed.
Il-mixja trionfali ta' Hamilton issa tkompli l-ġimgħa d-dieħla ġewwa appuntu il-Grand Prix ta' l-Emilia Romagna li se jkollna f'Imola. Il-Formula 1 li ħaterġa' tirritorna ġewwa dan it-traċċat. Imma insomma, naħseb illum it-tiġra tkompli tikkonferma kemm Lewis Hamilton huwa sewwieq tajjeb, huwa sewwieq bravu, huwa l-aqwa sewwieq fid-dinja. Forsi d-domanda issa hija Hamilton hekk għandniex inqisuh bħala l-aqwa sewwieq li qatt rat il-Formula 1, però fil-fema tiegħi risposta tibqa' le. Għaliex fl-opinjoni tiegħi naħseb li għad hemm nies bħal Senna, Schumacher, Fangio, Jim Clark li Senna żgur u Schumacher forsi ħanejdu hekk, imma Hamilton mhux mal-ewwel 10 tad-dinja żgur, forsi wkoll mal-ewwel 5. L-intervent qasir tiegħi rigward il-Grand Prix tal-Portugal jispiċċa hawnhekk, inkitbu fuq il-paġni tagħna ta' YouTube, Instagram u anki Twitch u Facebook għal dak li hu kontenut li qed nippruvaw nofrulkom, kif ukoll il-kollaboraturi tagħna Velocity Sports Racing u Ejjabet għal dak li huwa Formula 1 virtwali u logħob bi kwoti responsabbli. Sakemm nerġgħu niltaqgħu il-kumplament tas-serata t-tajba.